Min barra miżuri li b'mod ġenerali tejbu l-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna, it-tablets b'xejn lill-għalliema, lill-istudenti u lill-LSAs kif ukoll li jingħata b'xejn is-servizz ta' childcare lill-ġenituri huma miżuri li n-nies semmewna li qed jistennew li jitwettqu fil-budget illi ġej. Weda oħra li qed jistennew li titwettaq fil-budget illi ġej hija li jingħata lura il-VAT fuq ir-reġistrazzjoni tal-vetturi. Il-weda fil-programm elettorali tal-Partit Laburista li jagħti tablets b'xejn lill-istudenti, lill-għalliema u lill-LSAs kif ukoll il-weda li jibda jingħata b'xejn servizz ta' childcare għal ġenituri li jaħdmu huma żewġ wedi li n-nies semmiet meta mistoqsija dwar l-aspettattivi tagħhom għall-baġit tas-sena d-dieħla. Jekk il-wedijiet li qal irid jagħmilhom ovvjament. U t-tablets għalkemm ma nemmenx li hija soluzzjoni laqas xejn kien għall-LSA. Jekk wedhom hu u jekk hemm flus għalihom allokati għandu jtihom. Essenzjali li jsiru żgur imma ma nafx kemm jiġifieri ħajsiru imwettqa fil-budget li ġej jifhem. Childcare centers hija feasible. Naħseb u nisperaw jiġifieri li huwa dak ikun pass vera l qudiem. In-nies semmew ukoll il-weda li jingħataw lura l-flus imħallsa mill-konsumaturi għal VAT fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi. Nispera li jkollna l-affarijiet iżjed aħjar, speċjalment fuq il-taxxi. It-taxxi li wedu lil dana, l-affarijiet tal-karozzi li kien qalu li sigħati il-dan qatt ma waslu. Sa jiġri minnha, nispera li jagħmilha però ma nafx. Imma aktar kemm iżomm kelmtu, aktar jiġi rispettat. Jiena qed nistenna xi ħaġa tajba hu, nisperaw fil-bambin li tiġi xi ħaġa tajba għax ma nafx kif ħan nispiċċaw. Alessia Bsajla Zammit għal Net News mill-Belt Valletta.